Insalmulkom u nilqawkom għal programmi ħorx rajt dan l-aħħar li msejla għana ma' Helen Borch. Helen twildet fir-Renju Unit iżda meta kellha 8 snin il-ġenituri tagħha għażlu li jiġu jgħixu f'pajjiżna. Minn mindu waslet Malta l-irsin Malti saħħara u minn hemm nibtet imħabba lejn il-lingwa li tesprimi fil-kitba tagħha li spiss titratta il-weġat tar-ruħ. Dan jinħass speċjalment fil-ġabrit ta' poeżija u proza li jinsabu miġburin fil-paġna ta' Facebook Dmuħ li ma jxarrabx. Is-sena li għaddiet hija ppubblikat l-ewwel rumanz tagħha, L-Asfur tal-Injam ma' Horizons. F'Novembru li ġej mistenni joħroġ it-tieni rumanz tagħha, Iben id-Dell. Allura Helen, xi qrajt dan l-aħħar? Ktib li qrajt dan l-aħħar jismu The Book Thief ta' Markus Zusak. Huwa ktib partikolari għal żewġ raġunijiet. L-iktar waħda li n-narratur ta' dan il-ktib huwa l-mewt fih innifsu. U Zusak kien ixxielu iġelek ta' kompassjoni għal dak li fl-aħħar mill-aħħar neħilna kollox. Dwar xi jitratta dan il-ktieb? Il-ktieb jitratta dwar it-tieni gwerra dinjija fil-Ġermanja u nimxu ma' dit-tifla jisimha Liesel. Meta fil-bidu tal-ktieb hi titlef il-ħwa tara ħimut qudiemha u il-mewt jissaħħar minna dit-tifla kif titratta ruħha dak il-ħin. Waqt il-funeral ta' huwa jaqa' ktieb mill-but tad-deffin u t-tifla tiġbru u l-mewt ilaqqama l-ħallila tal-kodba The Book Thief. It-tifla tkun għadha ma tafx taqra u tikteb, imma meta mbagħad mur tgħix mid il-koppja, il-missier jibda jgħallima kif taqra u hemmhekk jinbet l-imħabba lejn il-kelma. Tul il-5 snin tal-gwerra tisraq 5 kodba oħra. Imma ma żommhomx għaliha. Tużhom biex meta l-iktar fix-shelters meta n-nies ikunu mbeżżajn u kienet taqra l-istorja biex tikkalmhom. Fil-ktieb it-tema tal-qari u tal-kitba u tal-letteratura joħroġ b'mod qawwi u x'hekk. Tgħidilna xi ħaġa dwar hekk? Joħroġ b'mod qawwi għax l-atroċità li tibda tara madwarha għax hija bollek kienet fil-Ġermaniża u hekk ma kinux jaqblu ħafna mill-Ġermaniżi komun ma kinux jaqblu mal-politika nazzista u mal-moħrija tal-lut u hekk allura huma kienu imbeżżajn daqs il-bqija tad-dinja tista' tgħid. Imma minkejja dan minn ġol kliem li kienet taqra fil-kodba kienet tieħu ċerta wens u kienet tagħti l-ħadd ieħor dak il-wens. Infatti huma kienu bħala familja kienu anke żammew ludi fil-kantina tagħhom sentejn sħaħ. U tagħmel ħabib ħafna ma dan. Tagħmel ħabib ħafna iva, imma minħabba ċirkustanzi da jkollu jitlaq għax jibżgħu li ħajsibuh u hi tagħmel il-bqija tal-ktieb taħseb jekk kien xadu ħajja u le. U għalfejn laqtek b'mod daqshekk partikolari dan il-ktieb? Il-mod kif taqra l-kodba u kif tara l-kulur fil-kliem u kif tista' tintilef dik il-paper doorway. Inħoss anke jien, meta nikteb inħossni li qisni tlaqt mid-dinja u mort fejn ridt. U hi kienet tħossha l-istess mod. Mela fuq dik in-nota sabiħa ħaniqfu hawnhekk. Grazzi ħafna Helen tal-li ġejt. Nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna. Erġgħu kunu magħna l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Sadattant aqraw imqar nitfa' kuljum.